Malta, pajjiż nisrani għal kważi 2000 sena. Il-poplu Malti kien ilu jara lil Papa Ġwan Pawlu II f'pajjiżi oħrajn u xtaq jaraħ ukoll fuq ardna. Fil-25 ta' Mejju, il-poplu Malti jaqta' din ix-xewqa. Il-Gżejjer ta' Pawlu jilqgħu fi ħdanhom lis-suċċessur ta' Pietru. F'din l-ewwel żjara, il-Papa jżur postijiet meqjusa bħala sagri fil-Gżejjer Maltin. Il-grotta fejn jingħad li San Pawl għex għal 3 xhur meta kien f'Malta. Is-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Il-Papa jżur Għawdex. U f'Għawdex iżur is-Santwarju tal-Madonna ta' Pija. Iqaddes qudies għall-Lawċin fi pjazza ta' quddiem is-Santwarju. U l-Lawċin joħorġu biħġarhom. Fuq il-baħar, il-Papa jżur ukoll il-Gżejjer fejn jingħad l-inkarja l-ġifen ta' San Pawl. F'dak il-post, il-Papa jsegwi tqejjid ta' statwa kbira ta' Kristu f'qiegħ il-baħar. U laqgħet insemmu l-baħar kif nistgħu qatt ninsew ix-xena ta' Ġwan Pawlu f'nofs il-port il-kbir. Bħalma qatt ma nsejna d-diskursata ħelwa li kellu ma' tfal Maltin. It is a good occasion to have a visit of the Pope. U l-laqgħa kbira li tawk iż-żgħażagħ fl-istadium f'ta' Qali. Young people of Malta, I leave you with the assurance that you have a very special place in the Church of Christ. Fil-Kottonera, Ġwan Pawlu niltaqa' mal-ħaddiema Maltin u l-qraba tal-vittmi tax-xogħol. Say no to injustice at every level of society. I am very grateful for our gathering. U fir-Rabat jitlob mal-morda. Iż-żjara tiġi fit-tmiema b'quddiesa fuq il-Fosos tal-Furjana. Grazie ħafna. Kienet żjara ta' bniedem li ħabb lill-poplu u l-poplu ħabbu lura. Żjara li reġgħet waslitilna l-messaġġ ta' Pawlu permezz tas-suċċessur ta' Pietru.